Ir-rata tan-nisa fis-settur tax-xogħol żdiedet waqt pandemija. Dan joħroġ minn rapport tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza li notat kif bejn Lulju u Settembru li għadda, ir-rata tal-parteċipazzjoni tan-nisa fis-settur tax-xogħol żdiedet bi kważi 3 punti perċentwali meta mqabbla mill-istess perjodu tas sena qabel meta ma kienx hawn pandemija. Fil-fatt, fit-tielet kwart tas-sena l-oħra, ir-rata tan-nisa fis-settur tax-xogħol kienet ta' 65.5%, meta fit-tielet kwart tal-2019 ir-rata kienet ta' 62.8%. Ir-rapport tal-Kummissjoni għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza isemmi li din iż-żieda kienet riżultat fost oħrajn ta' miżuri tal-Gvern bħas servizz ta' Childcare b'xejn, il-Club 3 to 16 fl-iskejjel u l-qtuħ gradwali tal-benefiċċji meta persuna tidħol fid-dinja tax-xogħol. Ir-rapport jgħid ukoll li l-budget li ppreżenta l-Gvern għal din is-sena ikompli inċentiva lil mara biex taħdem, fosthom billi żdiedu thresholds biex aktar familji jkunu eliġibbli mill-qtuħ gradwali tal-benefiċċji meta l-mara toħroġ taħdem. Issema wkoll kif pajjiżna huwa wieħed minn 3 pajjiżi li qed jirreġistraw l-aktar progress fl-Ewropa meta jitkejlu l-indiċi fissati mill-Istitut Ewropew għall-Ugwaljanza bejn is-sessi. Hawnhekk ingħad li mill-2010 lil hawn Malta mlet passi ta' ġgant. Meta nsemmu wkoll id-differenza fil-pagi bejn l-irġiel u n-nisa, pajjiżna du jrid jaqdef, iżda id-differenza hi taħt il-medja Ewropea. Intqal ukoll kif ir-rata ta' parteċipazzjoni tan nisa iżjed imdaħla fl-età fis-settur tax-xogħol, jiġifieri dawk li jgħoddu bejn il-55 u l-64 sena għadha ftit baxxa, iżda qed tiżdied. Mir-rapport jidher li n-nisa jaħdmu l-iżjed f'xogħol ta' professjoni u fis-settur tal-bejħ li jagħti servizz. Intant ir-rapport jinota wkoll kif għal 5 sena konsekuttiva pajjiżna baqa' fl-ewwel post fejn jitlu drittijiet għal persuni LGBTIQ. Sansitra bl-aħħar indiċi maħruġa minn ILGA Europe, Malta żiedet il-punteġġ. Ir-rapport jinnota wkoll il-mekkaniżmu elettorali li wiegħed il-Gvern li jdaħħal mill-leġislatura li jmiss biex tiżdied il-parteċipazzjoni tal-iktar sess l-inqas rappreżentat fil-Parlament, f'dan il-każ huma n-nisa. Intant dan ir-rapport ġie ppreżentat waqt laqgħa virtwali tal-Kummissjoni għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza fejn il-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zamit Lewis qal li l-Gvern ħajibqa' impenjat biex jiradika l-inugwaljanzi fil-pajjiż. Filwaqt li l-Kummissarju għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajvira saħqet li s-soċjetà jeħtieġ ikollha iżjed għarfien fuq il-bżonn li l-ġeneri differenti iħossuhom indaqs f'pajjiżna.